Fis-stqarrija konġunta l-Partit Laburista u l-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK ħabbru li wara sensiela ta' laqat tekniċi bejniethom qed jaqblu li jintrabtu li kemm il-darba l-Partit Laburista jingħata l-mandat biex imexxi gvern ġdid jaħdmu b'konsultazzjoni biex iwettqu numru ta' konklużjonijiet. Iż-żewġ naħat qablu li l-Kumitat Ornis jingħata l-importanza li tixraqlu fid-deċiżjonijiet li jittieħdu li tiġi applikata korrettament deroga biex il-kaċċaturi u n-nassaba jingħataw is-soluzzjoni dovuta lilhom skont id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja dwar il-kaċċa tal-gamiem u s-summien fir-rebbieħa. Fl-istess ħin ma jkunx hemm ħlas addizzjonali għal liċenzji speċjali li jistgħu jinħarġu taħt xi deroga. Il-Partit Laburista u l-FKNK qablu li tiġi applikata b'mod korrett ukoll id-deroga dwar it-teħid tradizzjonali Malti għall safar tal-għana kif ukoll ta' speċi oħra ta' safar speċifikati fir-regolamenti relattivi. Dan fil-waqt li jitnieda proċess ta' konsultazzjoni biex fl-iqsar żmien possibbli jiġu riveduti liġijiet, avviżi legali u policies relattivi biex jitneħew inċertezzi fir-regolamenti lokali f'rispett sħiħ lejn ir-regoli tal-Unjoni Ewropea billi fost l-oħrajn l-istaġuni tal-kaċċa tal-ħarifa u x-xitwa ikunu fissi minn qabel. Taħt gvern ġdid jitfassal ukoll pjan biex juża u jinvolvi r-riżorsi tal-kaċċaturi u n-nassaba bilan li tissaħħaħ il-biodiversità fl-ambjent rurali tal-Gżejjer Maltin, waqt li jittieħdu miżuri aktar serji dwar infurzar tal-liġijiet biex bl-ebda mod ma jkunu tollerati illegalitajiet. Il-Partit Laburista u l-FKNK qablu li l-pakkett innegozjat mal-Unjoni Ewropea dwar il-kaċċa u l-insib ma jistax jerġa' jiġi nnegozjat.